L-avvenimenti li bdew xahar ilu kienu ilhom jinħmew għal ġimgħat sħaħ. Kienu bosta l-backbenchers nazzjonalisti fosthom Jeffrey Pulicino Orlando, Jesmond Mulliet u anke Jean-Pierre Farrugia li f'xi żmien jew ieħor esprimew nuqqas taqbil tagħhom mat-tmexxija tal-gvern ta' Laurence Gonzi. Franco De Bono min-naħa tiegħu kien saħansitra tiġà astjena darbtejn. Fl-aħħar ġimgħa ta' sena oħra mbagħad faqqet kontroversja ġdida, meta De Bono kien żvela li huwa kien ivvota favur il-budget tal-Ministeru ta' Carmen Sudbonici sempliċement għaliex il-Prim Ministru kien wedu illi jaqsam il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern. Meta fis-6 ta' Jannar tħabbar ixafil, Franco De Bono akkuża fost oħra lill-Prim Ministru li kien sefa ostaġġ ta' klikka li kienet qed tmexxi b'ħażen u talab għar-riżenja tiegħu. Saru laqgħat tal-grupp parlamentari u tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista illi kkundannaw lil De Bono talbu riżenja u akkużawh bit-tradiment. Laurence Gonzi ma laqax it-talba biex jressaq vot ta' fiduċja u f'ċirkostanzi fejn bdew humu dubji serji dwar jekk il-gvern kien ċandu l-appoġġ tal-maġġoranza fil-Parlament, l-Oppożizzjoni resqet mozzjoni ta' sfiduċja fil-gvern. F'din il-mozzjoni Franco De Bono ostjena bil-konsegwenza li l-gvern telef il-maġġoranza. Bosta opinjonisti u l-gazzetti kollha qalu li l-Prim Ministru ma kellux għażla oħra li jsejjaħ elezzjoni ġenerali. Laurence Gonzi iżda ma qabilx minflok sejjaħ Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fejn ħabbar li kien se jitlob lill-Kunsilliera biex jikkonfermawh kap nazzjonalista, elezzjoni li għandha ssir fil-25 tax-xahar. One News staqsel il-Prim Ministru jekk joħoss li għandu jitlob skuża għall-inċertezza li daħħal f'pajjiżna matul dan l-aħħar xahar. Minflok wieġeb, il-Prim Ministru qal li għandu jkun One News li jitlob skuża. Għamil diskors ta' sija li kelli ngħid għattilkom, naħseb intom bħala ġurnalisti għandkom tirrispettaw id-dinjità tagħkom ukoll. Ma tħossokx li għandek tagħmel skuża, Prim Ministru?